Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Quddiem folla sabiħa ta' nies li nġabru fl-iskola primarja ta' Birżebbuġa l-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela sostna kif il-fiduċja li ngħatat lil dan il-Gvern mill-poplu trid tkompli tissarraf fiktar ħidma. Fost l-oħrajn huwa semma l-ħidma sfiqa li qed issir fil-lokalità ta' Birżebbuġa b'riġenerazzjoni sħiħa flimkien man-nofsinhar tal-pajjiż. Dr. Abela ċenna l-diversi proġetti li saru qed isiru fosthom il-Promenade b'investiment ta' 12 miljun euro, il-Berġa tas-Saħħa, il-Heated Pool, l-atleti tal-Water Polo u ċentru ċiviku. Hawnhekk il-Prim Ministru ħabbar estensjoni fil-Park tal-Familju u l-ispazju miftuħ ta' Benajsa, kif bħalissa l-Awtorità ta' Djar tinsab fi proċess li tneħħi l-irregolaritajiet li saru fil-forti ta' Benajsa biex jerġa' jingħata lura lil Birżebbuġin. Għamilna park hemmhekk 20,000 metru kwadru bis-siġar, post ta' rekreazzjoni għall-familji tagħna f'ambjent sabiħ u rilassanti. U li issa se nkomplu nestenduh b'7,000 metru kwadru ieħor u llum se nżid oħra. Se nagħtukom lura l-forti ta' Benajsa. Tafu illi din kienet okkupata legalment u ħadna l-azzjoni xierqa biex dil-forti tiġi lura għand in-nies post li issa se nirriabilitawh għal kif verament jixraq illi jkun u nagħtih lura lin-nies. Sa dan it-tant il-Prim Ministru tkellem dwar pataflun ta' miżuri li qed jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies, fosthom l-akbar tax cut li qatt ingħatat fl-istorja ta' dan il-pajjiż li daħlet fis-seħħ minn Jannar b'140 miljun euro li se jibqgħu fil-bwiet tan-nies. Dam differenza kbira mill-Partit Nazzjonalista li fil-baġit ta' qabel 2013 ippruvaw jintaxxaw il-paga minima nazzjonali. Nfakkarkom jien x'ħallew warahom. Budget, l-aħħar budget li kieku kien approvat u għaw nsellem il-Franco de Bono li vvota kontriħ, kien se jkun ifisser li l-paga minima nazzjonali wara li żammew friżata l-ġenerazzjoni kienet se tibda tiġi intaxxata. L-ewwel ħaġa li għamilna badna t-taxxa fuq il-paga minima u ħlifna li dik qatt ma terġa' tkun, qatt ma jerġa' jkun hemm taxxa fuq il-paga minima nazzjonali. Hawnhekk semma wkoll kif eluf kbar ta' ħaddiema li jaħdmu fiċ-ċivil ingħataw ftehim kollettiv ġdid, pagi u kwalità ta' xogħol aħjar. Dan filwaqt li dan il-pajjiż għandu ekonomija li trendi 6 darbit aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt il-Prim Ministru semma l-okkażjoni straordinarja għal Malta Vision 2050 b'direzzjoni għal futur ta' pajjiżna u wliedna. Dr. Abela temm jgħid li bil-poplu warajna dejjem se jerbaħ is-sewwa u b'kull ġurnata dejjem se nibqgħu inġeddu Malta pajjiżna. Nibqgħu nemmnu dan il-ġawra ta' pajjiż li għandna, nemmnu futur aqwa, maqudin flimkien ħadd mhu se jwaqqafna, maqudin flimkien ħadd mhu se jirbħilna. Poplu bħal kbira lilkom irridu warajna biex kull ġurnata nwettqu aktar, aktar u aktar biex jirbaħ is-sewwa biex inġeddu Malta pajjiżna. Grazzi minn qalbi.